Gente, tu la sabia. Merjen! Minġi, kellimni! Bertu, ma, Bertu! Ġara, mana? Ha, iż-żejr. Kif iż-żob se ngħidlu fuq iż-żejr. Bella, jimma bħalek ta' u xi darba ikolli baby kiss tiegħi. Qatt ma jtul kiss, tlaqtu ħalli tuħu. X'għedin? Ma dik it-tfajla kienet saret sfida lija. Il-kilba li kella l-mewt fetet li għajnija. Għajmetna mir-raqda li kont fija. Għax il-qamba daf kif inħossni, te? Għax reċi zewġ kodba? Kom da bil-pagadiħla bil-raġel bil-tfal bil-tfal. Vera ma taċ jettajt għanili. Iktar ma kienet tibatni nieħdu, iktar. Iktar xtaqt nejna. Dipnit, xe tajt li fuq? Xe tajt li najlek? Jistess sużato, batta mal-ban tal-ċejn. Mada! Uħarax mal-għanni, rritna rakan dibżon minn kermek, mal-għanni. Igli, Merjen. Kif kien jgħajli l-Inglis? Unuħroġ. U fil-ħarsa li tatni, ħassajt il-ħemda tal-ilji li mudlama minn arħolm. Ekk kif ruħa middet rasa. B'nifsu misawwar fin-niket. Fl-axħar ċedit.